Inqas minn 24 siegħa wara li sar magħruf li Simon Busuttil ħassar laqa mal-investituri tal-American University of Malta fl-aħħar 5 minuti, Busuttil kompla jagħti l-impressjoni li l-investiment ta' 115 miljun euro huwa karatterizzat minn nuqqas ta' trasparenza. Imma hemm nuqqas ta' trasparenza kbira, hemm ħabbi kbir. Dan qalu f'intervista fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista l-ħadd filgħodu. L-investituri xtaqgħu jippreżentaw il-pjanijiet tagħhom għal pajjiżna lil kap tal-Oppożizzjoni. Dan ikkonfermah ir-rappreżentant tal-investituri Taher Muqbel meta kkuntattjat mingħajr permess mill-Viċi Sindku u attivist nazzjonalista David Take fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista. I went at 10:30 in the morning to the National Party head office. Okay? I went with somebody else from our company as well, okay, personally, okay. The meeting was with the leader. 10:25, 5 minutes before, the leader cancelled. Busuttil kompla jikkritika s-sit magħżul għal proġett, iżda ma ressaqx alternattivi. Il-proġett se jattira madwar 4,000 student barrani li jixtiequ jsegwu l-istudji tagħhom f'pajjiżna, proġett li jagħti nifs ġdid lin-nofsinhar ta' Malta. Busuttil għadu jsostni hekk. Għaliex aħna naħsbu li mhuwiex proġett tajjeb għax inti din kif tista' ssejħilha università.